L-inkonsistenza ta' Adrian Delija dwar l-immigrazzjoni illegali turi kemm huwa xieraq li l-oppożizzjoni mhux qed tmexxi l-pajjiż f'dan il-mument. Sostna dan il-Partit Laburista li rrimarka kif 12 ġurnata ilu il-Kap Nazzjonalista qal li l-immigranti f'nofs ta' baħar għandhom jiġu salvati u jinżammu fuq vapur barra minn pajjiżna. Iżda l-bieraħ b'mod surreali Delija kkundanna d-deċiżjoni tal-Gvern li propju jsalva 57 immigrant u jitrasferixxihom fuq bastiment il-barra mill-Kosta Maltija. Feħan Dr. Delija. Feħan għadhom. Jekk ma tagħmilx hekk, għajdli kif ħadd tiddeċiedi int jew tiġġustifika l-eksirt il-liġi. Mela jekk inti sekonda żgħira, sorry, jekk inti qed tgħid għandna nħorġu barra kull min hemm fis-search and rescue, ħa nitkellem. Jekk hemm bżonn jekk għal xahar jibqa' fuq il-vapur, nitamawhom u xi xorbu. L-ewwel ma jmutux. Dr. Delija. Ġifieri s-soluzzjoni tal-Gvern bħalissa li jisalvawhom. Hija stramma s-soluzzjoni tal-Gvern. Il-Gvern qisu minflok prinċipji jilab għall-populiżmu. Fil-15 ta' Marzu li għadda Adrian Delija qal lill-poplu Malti wawċi li pajjiżna għandu jirrikorri għall-lockdown. Iżda meta mistoqsi fil-jum tas-Sibt jekk għadux jaħseb li dik kienet tkun l-aħjar għażla, Delija wieġeb li qatt ma kien semma lockdown sħiħ innota l-Partit Laburista. Ħajkollna nagħmlu lockdown. Jekk mhux illum kif qed ngħidu aħna għadha pitada meta finalment ħajdeċiedi il-Gvern. Inti kont sejjaħ tal-full lockdown fil-bidu, għadek taħseb li dik kienet tkun l-aħjar għażla? Fir-realtà qatt ma tkellimna fuq kelma full qatt. Il-Partit Laburista fakkar li l-poplu mhux se jinsa lanqas li Delija l-ewwel kien favur li Malta ssir ċentru għas-salvataġġ tal-immigranti. Imbagħad beżża lil Maltin b'kull barrani li jgħixu jaħdem f'Malta. Imbagħad attakka lill-Gvern talli ma daħħalx immigranti waqt emerġenza ta' saħħa pubblika. U riċentament, waqt li l-Kap Nazzjonalista kienet iżur lil forzi armati u jsejħilhom tarka, il-kellim tiegħu għall-ġustizzja kienet jiffirma denunzja li takkuża lil membri tal-forzi armati biqtil volontarju u titlob li jmorru l-ħabsa l-omorhom saħaq il-Partit Laburista. Adrian Delija rrenda lil Partit Nazzjonalista fi grupp ta' fazzjonijiet estremi bla pożizzjoni koerenti fuq l-aktar temi ta' interess nazzjonali. Dan huwa kap tal-oppożizzjoni li ma jistax jittieħed bis-serjetà, temm jgħid il-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.